Lili u l-mara tiegħi. Mariella li bħalissa qed issegwina online għadha ma' tfal id-dar u jiena qiegħed ma' tfal hawnhekk. Tista' tpoġġi bil-qiegħda nilqgħukom eżiż aħwa tat-televiżjoni, Facebook u YouTube. Lejla il-messaġġ huwa xejn differenti. Bil-Malti aħna ġieli ngħidu l-espressjoni il-mulej laqqa. Il-mulej laqqa. Kemm hawn minnkom tafu xi tfisser dik l-espressjoni il-mulej laqqa. Halleluja. Nixtieq illum nirrakkontalkom mill-punt di vista tiegħi it-testimonjanza ta' kif iltqajt mal-mara tiegħi jew nkella kif il-mulej laqqani mal-mara tiegħi. Ovvjament il-mara il-mulej laqqana tnejn. Imma ħanejdilkom min-naħa tiegħi. Għal dawk li intom fuq televiżjoni, YouTube, Facebook, il-mara tiegħi kienet ħarġet dal-ktieb li jinstab ukoll fuq l-Amazon, dal-ktieb, da tistgħu wkoll takkwistawh minn ġewwa l-komunità River of Love li jismu it-testimonjanza tiegħi għalik ta' x'għamel mej il-mulej, hemm bl-Ingliż u hemm ukoll bit-Taljan. Għal min jixtieq jakkwistah online tistgħu tornaw bl-Ingliż jew bit-Taljan minn fuq l-Amazon. Okay? Ħamorru malajr fil-ktib tal-Proverbi, kapitlu 18, morru hemmhekk. Proverbi 18. Proverbs. Bħal bira, skużani, mhux il-bira, bħal għada pjuttost fit-22 ta' April 15-il sena ilu jienu l-mara tiegħi żewġna ingħaqadna fil-patt ta' żwieġ. Aħna żewġna darbtejn jienu l-mara. L-ewwel iżżewġna l-Amerika. Għalkemm ovvjament konna tiġa mbagħad ġejna Malta u għamilna żwieġ ieħor. Imma mhux għax iżżewġna darbtejn, żewġna darba. Imma għamilna żewġ tiġijiet. Halleluja. Mela, Proverbi 18. Il-maġġoranza tal-ġisem ta' Kristu tal-Knisja, infatti naħseb anke f'River of Love, huma singles. Issa ħanajt ċertu frażijiet bl-Ingliż. Some people are single for a season and some are single for a reason. And I leave it up to you for the rest. Ħanejdu hekk. Mhijiex sacrileġġ li tkun single. Mhux sacrileġġ jew xi li tkun inqas għax inti tkun single. Anzi, nista' ngħidilkom minn ċertu lat l-Iskrittura tgħid Pawlu jgħid nixtieqkom ilkoll tkunu bħali, jiġifieri mhux miżżewġin. Issa skont it-tradizzjoni hawn min jgħid li Pawlu kien miżżewweġ. U ma wis probabbli mititlu l-mara u baqa single. Sekkux veri jew li ma tagħmilx differenza. Imma Pawlu jgħid ukoll fl-ewwel Korintin kapitlu 7 kemm hawn minnkom qabel ma ngħidilkom xi jgħid, kemm hawn minnkom li intom miżżewġin illum il-ġurnata u din hawnhekk koll idejkom intom miżżewġin. Kemm hawn minnkom li iż-żwieġ indunajtu li l-żwieġ mhuwiex faċli. Min l-iktar wieħed diffiċli minnkom? U jew i? Is-sibu ta' spiss li ma taqblux. Jew nkella mhux ma taqblux f'xejn, tkun diżastru jekk ma taqblux f'xejn. Imma ikun hemm ħafna affarijiet li taraw l-oppost ta' xejn. Taf li apposta Alla għamilkom hekk? Biex mill-istampa ma timmissjaw xejn. Tara minn qoddim u tara minn wara. Kemm minnkom il-mara tiegħek dejjem tara l-oppost tiegħek? U r-raġel tiegħek jara l-oppost tiegħek? Mela you married the right one. Skont il-kelma tal-mulej, hekk tgħid. Halleluja. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 1, morru naraw għadja, xi interessanti, morru Ġenesi kapitlu 1. Ġenesi kapitlu 1.
Jew morru tnej propja, x'hemmhekk jgħidlek fejn l-ewwel għamilhom fuq iġbija tiegħu. Alleluja. U wara li ħalaq il-mulej il-kreazzjoni kollha u ħalaq illa dan, vers 7, il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu fin-nifseħ nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajqa. U l-mulej Alla ħawwel ġnien fl-Eden in-naħa tal-Lvant, okay, u poġġeh f'ġnien. Imma ma jfissirx li sar xadina. Kemm hawn minnkom taħsbu li aħna ġejna mix-xedini? Għaw xi ħadd jemmen inti ġejt mix-xedini? Eħi? Min jgħidlek li inti ġej mix-xedini, jgħidlu inti ġej mix-xedini żgur. Jgħidlu ma jiena ġej minn Alla. Torx tberjhom min jgħidlek aħna ġej mix-xedini. Aħna ġejjin minn Alla. Alla tiegħi ma jiġbaħx xadina. Alla tiegħi jiġbaħ lili u jiġbaħ lilek. Amen. Halleluja. Imma naf, meta tersaq lejn il-mulej u tibda taqra l-Bibja, waħda mill-affarijiet li tinħeles hija mill-injoranza. Mhux mid-demonju biss, imma tinħeles mill-injoranza grassa li tallimna mill-kultura u mir-reliġjon falsa jew passardejata. Hello. Amen. Grazzi mulej. Anyway, jekk xi darba taħsbu li x-xadini intom ġejtu minnu, għal dawk li nkom single ara nixxilek xi żewġ xadina. Għax ġejja minnek. Jew xi xadin. Ara jnexxilek xtejx tagħmel żwieġ miegħhom. Ara jnexxilek xi tħallaslek il-kont għad-daw. Anyway, hallelujah, grazzi mulej. Anyway, u l-mulej Alla ħalaq il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien, vers 15, biex jaħdmu jħarsu. U l-mulej Alla orda l-bniedem u qallu, all right, li mis-siġar kollha m'għandux jiekol. Okay. U xorta, le, mis-siġar kollha jista' jiekol, ma jistax jiekol mis-siġra tan-nofs, għalkemm kien hemm żewġ siġriet, ovvjament qed naqbeż daqsxejn biex naslu għall-punt. Issa vers 21. Vers 20, isimgħu għadih, vers 20 huwa importanti ħafna għalikom is-single. Issa, kull ma ħanejt illum ħajotta l-kulħadd. Għamma fajt li ħajkunu jgħoddu għalik speċifikament. Jekk inti miżewweġ diġà ċertu affarijiet li ħanejt ma jgħoddux għalik. U jekk inti tgħid, ups, mbagħad tgħid hekk ara, issa dak kien. Issa dak kien. Jekk trid raġel aħjar, aħdem fuq dak li għandek. Jekk trid mara aħjar, aħdem fuq dik li għandek. U ssir aħjar. Jew isir aħjar. Amen? Minix ħatkellem fuq iż-żwieġ per se llum, ħatkellem kif Alla ilaqqa. Okay? Il-bniedem ta' isem il-kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull animal salvaġġ. Imma l-bniedem ma nstabet ebda għajnuna tot-talih. Kulħadd jgħid tot-talih. Dik hija frażi importantissima. Jiġifieri, issa dan li ħan nitkellem illum mhuwiex għad-dinja, mhux għall-ġungla tad-dinja, dan li ħan ngħid illum huwa biss jgħod għan-nies ta' Alla. Għan-nies li jridu jogħġbu lil Alla u jimxu mal-kelma tiegħu. All right, jiġifieri Allati ma jgħodx, għar-reliġjużi ma jgħodx, għall-Buddisti ma jgħodx, għall-Musulmani ma jgħodx. Jgħod biss għall-segwaċi u d-disċipli ta' Kristu. Number one, jekk inti single u il-maġġoranza tal-ġisem ta' Kristu fid-dinja huma single, believe it or not, ma jfissirx li għax għajna mill-mod jiena raġel single.
u għet infittex mara, mux bil-fors kull mara kristjana totalija. Number one, żgur trid tkun kristjana. Qabel ma jiena ntqajt mal-mara tiegħi, u issa ħanejdilkom kif intqajt mal-mara tiegħi. Intqajt ma' nisa, infatti jiena kont immur Bible College li ħafna kien jgħidulu Bridal College. Għax is-singles kienu jmorru hemmhekk għal żewġ affarijiet biex jitalmu l-Bibja u biex jabbu. Mhux jabbu bħad-dinja, imma jsibu l-mara jew ir-raġel ta' ħajjithom. Sewwa, u jiena qatt ħsibt li jiena qed meta sibt il-mulej u kont Malti ngħix fl-Amerika. Kont ħsibt li l-mara tiegħi il-mulej ħajtjieli fl-Amerika. U ħsibta ħad tkun Amerikana. U meta il-mulej beda jkellimni fuq il-mara tiegħi u kelli tliet profeziji differenti minn nies differenti li l-mara tiegħi hija Malta, qiegħda Malta. Qed ma nafx ħajamel il-mulej, qed il-mulej ħajabad mara mill-Bible College, jibgħatha Malta u nintaqgħu hemm. Ħsibt għax f'Malta dak iż-żmien ma kont naf l-ebda mara Kristjana. Ma kontx naf waħda. U jekk kien hemm xi ftit fuq toddhom bidejk waħedhom, bl-ebda waħda minnhom ma kont interessat. L-ebda waħda minnhom ma kienet totalija. Amen. Issa, mhux qed ngħidilkom jiena wkoll qabel ma kontx nattalihom, imma ovvja li ma kontx nattalihom. U allura għamilt żmien infittex ovvjament, tfittex fis-sens inti. U din importanti isma'w. Intom li intom singles, il-mara tiegħek mhux titlaq il-mulej u tfittex il-mara. Inti u timxi mal-mulej, inti u tikber f'relazzjoni mal-mulej, il-mulej jġiblek il-mara ta' ħajtek. Isimgħuni, ħanidilkom xi ħaġa. Issa, għal dawk li intom minn żewġin diġà, ħanidilkom kif kien jgħid ir-riklam bit-Taljan. Ġa fatto. Għal dawk li intkom singles, aħsbu sew fuq x'ħanidilkom il-lejla. Meta bħala raġel jew mara Alla, jekk inti ma jkollokx raġel Alla, ħad tkun diffiċli u sagrifiċċju u kalvarju ħajtek. Kalvarju. Li ma jkun hemm bżonnu, it's unnecessary. Sewwa? Imma xi kultant Alla jħallik tieħu dak li inti trid bil-fors. Imbagħad wara, ħanejdlek, many get married blind, but as soon as they get married, their eyes are open. Too late. Too late. Allura għamlu l-homework sew. U ħana jitkelma l-mulej poġġi fil-spiritu tiegħi fil-weekend biex ngħid. Tinjorawx it-twissijiet. Don't ignore the warnings of God. Because you will live the rest of your life regretting it. Don't ignore the warnings of God. Għal dawk li intom single u tixtiequ tiżżewġu, il-mulej tikom il-grazzja li ssibu ir-raġel jew il-marta ħajtkom. Għal dawk li intom single u happy single, għaqdu l-mulej single. Għax meta tiżżewweġ, meta inti tkun tiżżewweġ, tittoġob tnejn issa mhux iktar wieħed. Għax inti issa tittoġob lil żewġek u tittoġob il-Alla. Issa għalhekk l-iskrittura tgħidlek li żwieġ mimli problemi. Pawlu jgħidha dik mhux Gordon. Però se ma għaliex nista' ngħidilkom jien. Mimli challenges. Ħaġa waħda nixtieq ngħidilkom. Kemm minnkom tixtieq intom is-single tixtieq tersqu iktar lejn il-mulej. Iżżewweġ. Ma tiqafx titlob. Għal dawk li intkom single u tixtiequ timxu iktar fil-font mal-mulej.
tiżżewweġ u tispiċċa tereq. Tgħid lil Allu kemm għandek iż-żwieġ diffiċli. Le ħanilkom aħwa. Number 1, mhux għaż-żwieġ biss, għax is-sinti għandek għadu. U jekk hemm xi ħaġa li l-għadu jobgħod huwa ż-żwieġ. Il-mument li inti tiżżewweġ fi Kristu awtomatikament qajjimt l-edewwa kontra tiegħek. Fil-ħajja inti tqajjem żewġ edewwa meta? Jew 3 darbiet fil-ħajja l-iktar hija wan. Meta tdur lejn Kristu. Meta tiżżewweġ fi Kristu u meta tibda twettaq il-ministeru li Alla għandu f'ħajtek. Iż-żwieġ mhuwiex faċli. Għalhekk Alla jgħid li ż-żwieġ huwa biss magħmul għal minu Alla, mhux min huwa taġ-ġungla. Jekk taqraw il-Biblja, Alla qatt ma ndaħal bejn il-koppji ta' dinja. Alla biss jindaħal bejn il-koppji tas-saltna. Amen. Alla qatt ma mar fuq id-dinja u joqgħod jgħid lid-dinja x'għandu x'jagħmel ir-raġel mal-mara u x'għandha l-mara obbligi mar-raġel. Intom tal-ġungla emxu bil-regoli tal-ġungla. Imma n-nies tal-Alla Alla għandu jikkmandana kif ngħixu jekk iridu ngħixu f'armonija. Number 1, meta inti tintaqba martek u ma' żewġek, titrealizza żewġ affarijiet. 1, huwa sess l-oppost tiegħek. Mela tippretendih ikun bħalek jew hi tkun bħalek għax ġa oppost. 2, qed tiżżewweġ barrani. U jekk ma jkollokx l-Alla, tispiċċa tibda tesperjenza l-infern minn hawn. Jew nkella xi wħud il-purgatorju. Bis-serjetà ngħidilkom. Iż-żwieġijiet fid-dinja jitkissru mill-inqas 50%. Infatti qabżhom il-50% u fil-Knisja xejn inqas. Ġifieri għal dawk li jaħsbu ma jekk ikoll niżżewġu fil-Knisja, jekk ikollna żwieġ fil-Knisja, listen qalbi, iż-żwieġ ma jsirx fil-Knisja, iż-żwieġ tittejjeġ fil-Knisja, biss iż-żwieġ tagħmlu kuljum. Għandi kien hemm xi klassi ilu ntqajt ma' ħbib tiegħi konna l-iskola flimkien primarja. U wara 14 sena kważi daqsi miżżewweġ bit-tfal qisu xejn mhu xejn, intqajna, narah hekk with a line qed jieħu kafe ma' xi ħbieb. Naħseb insomma. Għalli għaddej minn separazzjoni mal-mara. Qedlu inti żżewweġ fil-Knisja? Għalli iva. Qedlu għaliex iżżewweġ fil-Knisja? Qedlu fittix l-Alla fl-għajnuna tal-Alla, fittix l-għajnuna tal-mulej. Kemm ilek li għaddej mill-problemi fi żwieġ. Mela la mort biex tiżżewweġ għand il-mulej, għaliex ma mortx għand il-mulej jgħinek biex kompli żwieġ tiegħek. U ħafna dak li għalhekk jiġġarfu żwieġijiet. Mhux għax ir-raġel diffiċli jew il-mara rasibsa jew bil-kontra, għax tlaqt l-Alla. Għax il-gloj ta' bejnietkom u Alla. Għal dawk li intom illum tgħidlu pastor jiena llum iż-żwieġ jiena llum is-separata, jew mal-boyfriend, jew jiena separat qiegħda mal-girlfriend. Iż-żwieġ tiegħi ma rnexxiex. Ħalli għax dan huwa tant huwa suġġett vast. Vast. Infatti vastissimu. Imma ħanibda biss, llum ħanitkellem biss minn dawk li bdew fi Kristu. Għax ma unuk li noqgħod iddilja mal-Eġittu, dak li sar l-Eġittu, tajjeb ħażin. Kon mitlu f'ġortu. Mela ħanibda niddilja biss min mindu vera sibt il-Kristu. Jekk inti sibt il-Kristu, inti tittoġġa bil-Kristu. That's it. U żwieġ issa tittamlu fi Kristu. Mhux il-fellowship biss tagħmel fi Kristu. Jew il-kant u t-tifħir. Issa żwieġ trid tagħmlu fi Kristu. U wara x'diffikultà meta inti pereżempju għandek il-mara twildet minn ġdid u ta' tħajt għall-Kristu u r-raġel ma jridx jaf. Taf x'qed tagħmlu? Missierek u Alla. Missieru taf minnu? Jew vice versa. And you're constantly sleeping with your enemy's son or with your enemy's daughter.
Qed tixxassa li għandkom problemi. U jkun hemm challenges bej żewġ min nies li għandhom l-istess spiritu u l-istess salla. Aħseb wara meta wieħed qiegħed fis-sala tad-dla u l-għer fis-sala tad-dawl. Opposti totali. Allura intom li intom single, l-iskrittura tgħidilna dejjem fil-kuntest ta' Kristu. Mhux għax inti tiġi river of love, jew inti parti mis-singles, jew miż-żgħażagħ, allura bil-fors dik li ffansjajt u dak li jogħġbok bil-fors jgħod għalik. Jiena kien hemm nisa li kienu jogħġbuni fiżikament, imma mbagħad ma kinux jgħoddu għalija minħabba s-sejħa li kien hemm fuq ħajti. Bis-sejda ngħidilkom. Qabel ma l-mara kellem għal-mulej, u bnalla kien kellem għal-mulej għax kieku għadni single sal-lum. Qabel ma l-mara kellem għal-mulej, bis-sejda. U ħanejdilkom ħaġa. Aħjar ma tiżżewġux jekk ma kellmekx il-mulej, ta? Ħalli meta taddi mill-Kalvarju u mill-Purgatorju, ftakar x'qallek il-mulej. Qabel ma l-mulej kellem il-marti li jiena żewġa, jiena l-mulej mill-Amerika, kont l-Amerika kien li kien żewġ kret profeziji. Il-mara tiegħek qiegħda Malta. Imma jiena f'moħħi qed mela ħaġġib il-xaħat mill-Bible kolli ħaġġibha Malta. Tajjeb. It-tieni xi ħadd qal li l-mara tiegħek hija bjonda. Issa jiena jogħġbuni kull kulur. Ġifieri dawk li intom somor qabli kont niffansjak xorta. Jiena l-kejk biċċera se kollha kont nħu piklu. Sewa, imma l-mara tiegħi qal li jiena bjonda. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. U bħalma tafu issa 15 sena wara l-mara tiegħi hija bjonda. Sewa. U meta ġieli nħriġt ma' nisa, tfajliet anka Talla, tgħidu qed ngħidilkom, qed nitkellem minn fi Kristu, laqas qed nitkellem fid-dinja. Fi Kristu, ħafna minn nisa kont ninnota li dawn mhumiex maqtuwin għalija. Għax jew waħda pereżempju trid toqgħod tgħix mal-mami. Għal xejn mhux ħammar għamlu xejn ma' di. Sewwa, jew l-oħra ma tiġix sifer, ma tiġix mhux għax inħobb insifer, ma kont naf li kelli sejħa biex insifer. Mħabba l-missjoni. Jew waħda pereżempju tgħid li tħobb il-mulej ma m'hemmx nar. Diri tkolli noqgħod niġilha mix-xamaj kull darba. Qed tifhem? U meta kienu jintaqgħu miegħi, minn berra, ovvjament kien jiffelsjawni tista' tifhem. Imma mbagħad isiru jafuni naqra u jibdew jaqbdu dawn imsiegen. Bis-sejtat ngħidlek. Kien hemm xi tnejn minnhom li kien pereżempju jagħmel xi dejdi jew hekk. Kien jgħidu li man you're too much. I can't handle you. Alleluja. Il-mara bħalsa tgħidu għarax biex kelli Happy anniversary, baby. Alleluja, il-mulej tik il-omor. Le, nirringrazzja l-Alla għal-Marti. Għax li kieku number one biset, ħanilkom aħwa, meta veranti tixtieq toġob l-Alla, Alla jaf ix-xewqat ta' qalbek ta'. U Alla jtik ix-xewqat ta' qalbek. L-iskrittura xi tgħid, Salmi 37, ix-xennaq fil-mulej u Alla jtik ix-xewqat ta' qalbek. Għal darb'oħra, għal dawk li intom għadkom single, jekk inti tixtieq tibqa' single, ibqa' single. Ħabiġ għażek. Mhuwiex you are not less in the kingdom, there's nothing less about you. Anzi ċertu nis-single jistgħu qabli jagħmlu iktar assaltna. Sewwa, imma jekk it-tnejn ikunu Talla, l-iskrittura tgħidlek it-tnejn jagħmlu mbagħad iktar. Għax jekk it-tnejn ikunu Talla, imma għana jdadi għal-kemm dan mhux fuq iż-żwieġ dal-messaġġ imma qed tidħol ħafna t-tema. Jekk intom tkunu tnejn tal-mulej, tagħmlu l-Bibja tgħidlek wieħed
jista' jagħmel 1000. Tnejn li jgħixu fi Kristu jagħmlu 10,000, mhux 2000. Mhux babies ta'. Frott ġifieri. Frott. Mora għamilhom 10,000 babies, ġeżoni. Lord have mercy. Anyway, allura meta t-tnej jimxu mal-mulej u veru għandhom qalba mal-mulej, ħanidkom ħaġa oħra. Għal dawk li jintkom intom tafu li għandkom sejħa talla fuq ħajtek. Mhux sejħa li biex issalvata biss u ġast tiġi l-fellowship u tħobb il-mulej. Nice, ħadmur il-ġenna b'daqsej. Biżejjed. Imma li għandek sejħa, ara ma tmurx iż-żewġ il xi ħadd li m'għandux. You will never fulfill your calling. U ħanilkom għaliex. Alla tant iħobbok lilek u jħobb lil mara li żewwiġt, jew viċi versa lil raġel. Peress li Alla jonora lil martek iktar mill-sejħa tiegħek, jekk inti l-mara ma tiġi s-sejħa tiegħek, Alla mhux ħajdlek mitlaqa mela biex wettaq il-sejħa tiegħi. Le. Inti tispiċċa trid tonora lil martek u jekk hemm bżonn tabbanduna s-sejħa tiegħek. Jiġifieri għandikom eżempju. Li kieku jiena l-mara tiegħi tħobb il-mulej u għarrajt, ma tixtaf bil-knisja u ministeru, tgħid li ħida mhux sewwa. U ma tix tikkoopera. U jeżistu l-affarijiet. Jiena ħankolli ħafna diffikultajiet biex inwettaq il-pjan tal-Alla f'ħajti. Ministerjali qed ngħidilkom, mhux ma jistax kolli relazzjoni mal-Alla, ministerjali. Imma jekk il-mara tiegħi issa mhux biss tħobb l-Alla, u jiena nemmen vera jħobb l-Alla bil-fors ħajgħadil l-Alla x'imkien, ta' ħanidu hekk. Anyway, imma jiena għalhekk qed nilkom jiena ntqajt ma' nisa id-dejt jgħidhom sewwa u jkunu tal-mulej u nuħu pjaċir forsi mmor knisja flimkien u fellowship, ma meta ngħidilhom pereżempju nhar jiena għandi viżjoni biex nevanġelizza mmur fin-nazzjonijiet, nibda knies. Jien mhux taqbal jien. Aħjarek. Allura mhux kull mara tot għalik. Mhux kull raġel jott għalik. Mhux għax just state praise the Lord hija tot għalik. Amen. Mela Salmi Proverbi 18 vers 22. Morru hemmhekk erġgħu Proverbi 18. Waħda mill-affarijiet li jiena nħeġġek tagħmel illum il-ġurnata, jekk inti single u jekk inti miżewweġ ħa tagħmel dan doppju. Ibditlob għall-mara tiegħek issa. U bditlob għal-raġel tiegħek minn issa. Itlob għalih minn issa fejn hu. Jekk ovvjament miżewweġ, itlob għall-mara tiegħek ħafna u itlob għal-żewġek iktar ħafna. Għariex, għax intom tridu flimkien twettqu Alla jarakom ħaġa waħda. Alla jarakom ħaġa waħda. Ħanejt spunt ukoll ieħor. Jekk inti koppja llum hawnhekk jew qed tara fuq televiżjoni fuq il-YouTube, Facebook, u inti tgħid li l-mara tiegħi ma tixtaf bil-mulej u tgħidx kemm qed tieni ħasel għax irid niġi l-fellowship. Se nagħtik, il-mara tiegħek m'għandha l-ebda jett quddiem Alla li twaqfek milli tiġi tisma' l-kelma tal-Alla. Ir-raġel tiegħek m'għandu l-ebda awtorità u l-ebda jett fid-dinja taħt l-ebda kappa taħt l-ebda knisja iwaqfek milli tisma' u timxi mal-mulej. Però jagħmililek diffiċli u inti tkun qed tagħtih ir-raġuni jew viċi versa lilha jekk inti dmirek bħala mara jew raġel m'intix tagħmlu. Jiġifieri hekk. Jekk inti pereżempju, jekk jiena mara għandi l-mara tiegħi u l-mara tiegħi ma tixtaf bil-mulej. Sewwa, jien xorta number one ma nistax nitla' dik. Għax mbagħad hemm ħafna frija, imma ħanajdu hekk ma nistax nitla'. Ma infatti ma nistax nitla'. Imma u di li tgħidli ma rridekx mar fellowship ta' ma rridekx m'għandix awtorità twaqqaf dik. Però jekk tgħidli basta tmur il-fellowship u qatt ma ssibek għal xejn la d-dar la ma' tfal, stenna ftit hija. Jew kellha ma nagħti flus laqali jew laqqas għall-tfal, hemmhekk jiena bħala dmiem tar-raġel tiegħi qed nonqos.
U għandha raġun. Mhux għandha dritt imma għandha raġun. Li qed intija xi tgħid, qed intija xi tgħid kontra tiegħi, u qed nagħmilha t-testimonjanza tiegħi diffiċli ħafna. Mhux qed ngħinha tersaq lejn il-mulej. L-Iskrittura jgħidlek fl-ewwel Korint kapitlu 7 li inti permezz ta' ħajtek lil martek tqaddisha. Mhux qaddisha ġifi ħassalva permezz tiegħek ta' imma bil-testimonjanza tiegħek u biex tiegħek għandek tgħinha biex tersaq lejn Kristu. Ammen, ġifieri intom nisa li forsi taqra tajdu li taqra jien naf timxi mal-mulej jew jirġi timxi mal-mulej. Make sure li r-rwol tiegħek bħala raġel ta' żwieġ jew il-mara inti bħala il-mara ta' żwieġ li ma' żewġek jemmen jew ma jemmenx qed wettqu. Għax dak inti għal dak quddiem Alla ħlief talih. Amen? Anyway, Proverbi kapitlu 18, vers 22. Halleluja. Jgħidlek. Min isib mara isib il-ġid u jikseb il-barka tal-mulej. Mela meta inti single u għed fittex li tixtieq ikollok mara number 1 tkun mara tal-Alla bil-fors. Hawnhekk aħna ma nżewġux Kristjani mal-Musulmani wara l-pulptu, jew fis-sagristija jew fil-kafeterja. Skont il-Bibja mhux tgħid la xejn l-isqof u laqqas il-Papa. B'kull rispett lejhom. Xejn Kristu. Alla dak iż-żwieġ ma jaqdu qatt. Jista' jiġi l-Apostlu, il-Papa u l-isqof iżewġukom kollha f'damkin. Xorta Alla maqdux. Dak qatt u int taqdu l-bniedem dak iż-żwieġ, mhux Alla. Mela jekk inti trid tkollok żwieġ li vera qdu Alla, it-tnej tridu tkunu tal-Alla. Issa jekk intom xi darba żewġtu fid-dinja taħt kwalinkwa kappa ta' reliġjon whatever. U mbagħad wara ġejtu lejn il-mulej, tridu tibqgħu miżewġin. Ma tistax titilqu jew titlaq. All right, hemmhekk imbagħad kwestjoni oħra. Imma jekk kien Kristjan u tiġi tgħid li pastor isma' smilt waħda vera ħelwa ta' vera u ma tinix trabel tgħid li isma' tista' tmur il-fellowship no problem. Jew bil-kontra. Pastor isma' jiena uħobb il-bolej u single u l-alloċċa titek pastor. Inti ħija għaxtri għed silent, ma jtekdikx. Għaxek jamlu n-nisa, pastor għed id-daktek l-alloċ. Maħħom fl-alloċ. Anyway, u taf kem uħobni pastor u vera ma jgħidli ma jwaqqafnix tambili niġi. Alla għat ma jgħadak. ħatib appoġġuta għall-Eternu. Qudiem Alla, jekk niżewweġ bil-reġistru mhux tajjeb? Le. Jekk inti talla. Ma ħafna minn nies hekk ikollhom jispiċċaw jagħmlu għax Alla mhux ħajaqdek. U ma nafx li ma pastor b'nofs ras ħajjiġi jitlob il-barka bejnietkom. Titmur issib xi wieħed minn dawk li huma minn ta' Ruma. Dawk jaqdu, dawk minn kollox jaqdu. Infatti kien hemm wieħed. U mitlu l-kelb. U da mar il-knisja u għallu fader, għallu jiena nixtieq nagħmillu funeral il-kelb għax tant kemm kont inħobbu. Għallu kien għal-qalbi, għal kien l-akbar ħabib tiegħi. Għallu, please, għallu, nishtiq namillu funeral, għallu kem, għallu, għallu, d-rajt, għallu, għalix, għallu, murri daħallu, murri dak il-knis, jemmek, għallu, kem fet ħedim. Murri dawk jgħamlu affarijiet, għallu, grazzi fader, għallu, taħseb li 10,000 euro bizzejiet. Għallu, ma l-kelb kattolku, għallu, għax ma t-tix mal-ewel. You'll be surprised, I'll be there. Slesti. Anyway. Hallelujah. Mela. Proverbi
19 vers 14. Grazzi mulej. Id-dar u lana wirt il-missirijiet. Imma mara bil-aqal idon tal-mulej. Mara bil-aqal jadon tal-mulej. Ibdew tolbu. Ovvjament, għad-nisa. Raġel bil-aqal u għadon tal-mulej. Ħanejlek ħaġa. Jekk inti vera tal-Alla, tintremix. Għax inti don minn Alla. Tintremix. Għax jekk inti tiżżewweġ ma' mara tal-Alla u inti toġob l-Alla u għandek il-biża tal-Alla, tintremix. Għax inti issa fidej minn tiġi. Inti don għalih, jew don għalija, u vice versa, u don għalik. Il-flus jistajtu għamlok missirek u għamok, u jirt jistajtilek għamok u missirek, imma jek titisib mara vera tal-la, dik Alla jistajtilek. Mara tal-mulej, jew raġel tal-mulej, dik Alla bis jistajtilek. Halleluja. Infatti, fi ktib ta' Esodu, kapitlu 24, Abram kellu libnu Isaac u rrid isiblu mara għalih. U qabbat il-qaddej tiegħu qallu please aħlifli li ma tħallix li t-tifel tiegħi Isaac jiżżewweġ waħda mill-Kananin li hawnhekk. Għax daw ma nisa li minn Alla, nisa tad-dinja, aħlifli li t-tifel tiegħi isib mara tal-mulej, tal-patt. U biex taqta l-istorja marru qrawa Ġenesi 24. Il-qaddej għenu lill-Abram mara għand in-nies tad-dar tiegħu stess li kienu Lut kellhom l-istess Alla u taħ sinjal u l-mulej il-Bibja tgħidlek u Alla għenu biex jisib il-mara li Alla kien għażel għall-Iżak. Isimgħuni aħwa. Fejn inti tfittex il-mara jew raġel ta' ħajtek, tagħmel differenza, ma tistax inti tmut tfittex mara tal-Alla ma xi Paul il-Paċevil. Għax iktar meta l-ispiċċa tevanġelizza lilhom, jispiċċaw jevanġelizzaw lilek. Mela fejt fittex, tagħmel id-differenza. U Abram qallu tħallih xi fittex kull imkien hemm nies partikolari tal-Alla bħalna. Min hemm morsibielu, please. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Proverbi 31, Proverbs 31. Dan il-proverbju huwa proverbju sabiħ fuq il-nisa l-mara tal-Alla. Kif għandha tkun il-mara tal-Alla. Proverbs 31 verse 10. Jekk inti single ibda jitlob l-mulej jġiblek il-mara ta' ħajtek mara tal-Alla. Jekk inti single mara ibda jitlob il-mulej jġiblek il-raġel ta' ħajtek. Ħanetikom daqsxej warning. Mhux dejjem imma ġieli jiġri. Xi kultant qabel ma jiġi l-ġenwin, jiġi l-fals. Battu għadi? Jon kella qabel ma jiġi dak li Alla għandu għalik, ix-xitan jibatlek dak li huwa għandu għalik. U attent. Issa, ħanedukom ħaġa oħra. Ma jfissirx li inti jgħin għamlu mod darba kien hemm tfajla u bdejt noħroġ magħha u jiena bdejt noħos li di ma noddux għal xejn aħna. Kienet tal-mulej. Imma ridetni akkosta kollox. U kienet tiġri warajja u jiena tila
aħna ma noddu, inti ma toċċa lija. Mhux inti ħażina x'inti mara ħażina, imma inti ma toċċa lija. Ħadet għalija. Ma jfissirx għax l-ewwel waħda li tiġi jista' jkun ta' imma bil-forsi jew hija hu. Itlob il-mulej għajorik. Ħanidilkom ħaġa, għal dawk li inkom single. Ittestjawhom qabel tiżżewġuhom. Mhux jiġifieri jmur fil-ħotel u jidħol fis-sadda magħhom. Ittestjawhom jiġifieri arawhom jekk ma jiġux il-fellowship imħabba għax tiġi int, jekk raqgħux il-Bibja għax tgħidilhom int. Ara kemm dar raġel li fittex il-mulej waħdu, kieku jkun waħdu da jfittxu l-mulej jew bil-fors għax miegħi biss ifittxu l-mulej. Jew għax qiegħda miegħi biss li tfittxu l-mulej sakemm takkwestani. Jew da kollox jisa jagħmel sew, ma da jagħmel sew għax vera jħobb illa lew għax bil-fors jrid jagħmel li sakemm joħodni jaħtafni. Jew viċi versa. Għodu attenti. Hemmhekk għandkom bżonn l-erf tal-Ispirtu Santu. Ħafna. Halleluja. Vers 10. Mara taħila min isiba. Tiswa ħafna aktar mill-ġawar. U hemmhekk hemm ħafna karatteristiċi ta' mara tadla. 1. Make sure, tkun żgur li inti timxi mal-mulej. Li inti qiegħed fil-pjan talla. Isma'wni aħwa. Il-providenza, il-barkiet, il-protezzjoni jinsabu biss fejn Alla għallek biex tkun. Let me say that in English. Your protection, your blessings, and your future, including your spouse, will only be found where God called you to be. Meaning, li kieku jina ma ġejċ Malta, konna ta' ma Marti. Taf li jina ma rridx nġi Malta? Ġejt Malta għax Alla qalli biex nġi Malta? Fin-natural ma rridx nġi Malta. Jina kont nħobb ngħix l-Amerika, kont għamilt kważi 15 sena diġà hemm. Apparti xi klasina oħra qabel l-Ingilterra. Imma il-Mulej kien qalli ħanibatek Malta u kelli tliet professiji differenti minn nies differenti li l-mara tiegħi Malta. Imma ma xtaqx niġi Malta, fin-natura ma rridx niġi Malta, imma x'bdejt il-Alla. Din ħanuża parentesi, meta int għandek Kristjani jiġru minn knisja l-oħra u ma kienux kapaċi jobdu, ma kienux kapaċi joqogħdu taħt il-viżjoni u s-sottomissjoni tal-Alla u n-nies li huma appuntati minn Alla. Inti qatt minn ħatrabbi għaruq. Qatt minn ħatrabbi frott. Qatt minn ħatkattar frott. Hallelujah. 1. Make sure li inti diġà tħossok komplet fi Kristu, mhux komplet fil-mara. Don't try to find your completeness in a man or in a woman. Your completeness is in Christ. Your woman is not to complete you, but to complement you. But what? Or the man. The man is not there to complete you. Għax nħossni vojt mingħajr mara. Għax nħossni vojt mingħajr ġuvni. Ħażin ta. Għax ħafna minn nies fil-Bibja kienu single li aħna nammiraw. Ħanedkom aħwa. If you want to experience hell on earth, be married to the wrong woman. Be married to the wrong man. That is how close to hell you'll come on this earth. Jekk titesperjenza l-infern fuq din id-dinja, iżżewweġ il-mara li mhijiex adattata għalik, jew ir-raġel li mhix adattata għalik.
Għalhekk Alla ġablu mara li kienet adattata għalih. Halleluja. Xuħut jgħidu jiena tinfittex mara jiena nagħti 50 u 50. Le. Inti tkun 100 u inti tkun 100 u. Halleluja. Għalhekk jitolbu minn issa, itlob il-Alla jgħinek. Itlob il-Alla jipproteġilek qalbek, mhux kull waħda li tgħaddi jew kull wieħed li jgħaddi taħsbu. Għax jiena nifhimha ta' bħala single. Bħala ma tkun single, kull waħda mara Alla li tidħaqli jew nitolbu dini. Kemm minnkom singles ġieli ġolkom hekk? Danu, dini. Ovvjament jiena qatt ma kelli danu problema, grazzi Ġesu. Konna fil-labda wieħed minnhom ma kienu. Hallelujah. Grazie mulej. Thank you Lord. Make sure li inti tagħmel rida tal-mulej. Gloria lilek Misqadi. Ħanurikom l-ewwel Korintin 6. Jew it-tieni Korintin 6. Fl-ewwel Korintin 6 wkoll qiegħda tajba ma naqra differenti. It-tieni Korintin kapitlu 6 min vers 14. La tintrabtux mal-pagani taħt madmat wieħed li ma jiġikom. Ġifieri x'intom tagħmlu tingħaqdu ma' nies li m'għandhomx Alla. X'hemm bejnietkom? Ma tkunx taqsmu ma' xulxin intom. Għaliex? X'għandu x'jaqsam bejnietkom il-ġustizzja? X'għandhom x'jaqsam bejniethom il-ġustizzja dawk li huma ġusti fi Kristu u dawk li huma ħżiena? Xirka jew xaqda hemm bejn id-dawl u d-lam. Senna x'inhi bejn dawl u d-lam? X'tiftehim hemm bejn Kristu u Beljar jew demonju? X'għandu x'jaqsam min jemmen min ma jemmenx? M'hemmx xirka, m'hemmx xaqda. Mela jista' Alla jaqgħad id-dlam u d-dawl? Imma pastor għax żewwiġni l-kappellan. Dak kien kappellan falt, ministru tad-demonju. U jekk inkun naf bjaħjina fuċċu ngħidlu int profeta falt. Assis falt, ministru tal-Alla falt. Bħalma tgħid l-Iskrittura u twissi, ministri tax-xjaten. Taf li tgħid l-Iskrittura? Ministri tad-demonju. Skont il-klim Kristu. Mux jaħseb il-Papa, għax hekk il-Papa jgħid xi ħaġa kontra dak li għal Kristu huwa zero, anzi minus, mhux zero biss, minus. Ma jiswa xejn. Inti tittimxi ma' Kristu skont il-kelma qaddisa tiegħu. Biss. Jekk isibu xi ministru f'Malta ħajkunu mhux kollha għax hemm min huma tal-affar tagħhom fuq dan is-suġġett. Xi qassejs jiġi jgħidlek jiena lest inżewġek wara xejdu s-sagristija u inti tħobb il-Alla u da ma jridx f'Balla. Jista' żewġek. Seta' żewġek il-katedral ta' Ruma. Alla qatt maqdek. Qatt maqdek Alla. Dak jaqda magħmula mill-bniedem. And if it's your will, it will be your bill. When it's his will, it is God's will. And it's God's bill. Amen. Xrabta hemm bej tempju ta' Alla mal-idoli. Aħna t-tempju ta' Alla. Aħna t-tempju ta' Alla. X'inti tagħmel tfittex raġel li mhuwiex tal-Alla. Ħajitliflek il-mixja tiegħek ma' Kristu u ħajitliflek ruħek. Nammar f'nofshom u nimxi magħhom nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi għalhekk ħorġu minn nofshom jitilmu lej u nfirdu minnhom la tmissux li huwa mniġġes u jiena nilqakom. Taf li Alla lilek jgħidlek qaddis u lil midnab jgħidlu mniġġes.
unkun għalikom missiru intom tkunu għalija u litsu binu bniet jgħid il-mulej li jista' kollox. Meta jien intqajt mal-mara tiegħi, apparti li kelli profesiji mill-Amerika, kif ġejt Malta wara ftit, kont qed nisfen, kont qed nagħmel show ġewwa il-Dar il-Mediterran. Kont mistieden dak iż-żmien, kienet Ottubru-Novembru tal-2004. Alison White kienet ħajkollha il-25 anniversarju tagħha tal-iskola u jiena kont il-guest, jiena kont ballarin professjonista dak iż-żmien. U sfint, insomma, u ġew ta' Xarabank jintervistaw il-ballarini bis-serjetà. U kien hemm waħda minn ta' Xarabank, konna minna xi sfin flimkien u kien hemm u tafuhom it-tnejn kunu fit-televiżjoni minnhom ma daw it-tnejn. U ġew u dik kienet taf li jiena kont Kristjan u kif ratni qalt li ara minn hawn, qalt li inta għadek l-istess, praise the Lord. Tila le, tila sirt ħafna ħar minn dakinhar. Qalt li nista' nagħmellek intervista. Tila nagħmel intervista. U ħataqbad titkellimni fuq is-sess u l-pożizzjonijiet tas-sess. Għattila, hello. Għattila hija, għattila jina mux ħanitkellem fuq dan il-ħmiġ. Għattila pero għandi ktib għadni kif publikajtu. Bis-serja da, kont għandi kif publikajtu. Għattila tajdu l-direttur tijak, il-Peppi da kizmin. Ma konx naf li Peppi, ma konna fil-ħat Malta. Għattila, għatli ħankelmu ta' għatli un-bati ċemplulek. Ma naddew xi jumej u ċempluli. U għaluli isma, għalunna bik li inti msomma evangelist u ballerin, nixu għamlok intervista. U għalli, u di min għad intervistani, għalli għanna program fuq il-mediums. Ma nafx għalix kolla jdu l-mediums, għax minna muna extra large. Għajk fuq il-mediums, fuq il-psychics, għajk li jisminti temmen fijom daw la fejt, għattala mela, għajk li xini temmen, għattala mela, għattala ma mid-demoni. Għajk li xini fieri, u bdejt insegwi, bdejt nejdilajin. U għajk li inti les li kiku jkollok opportunità diġi fuq il-program tejdu dak li mottu let's go l-nejdu. Da skollu nejdu. Għajk li t-tejt dak il-kliem, għax ma jħobbu naqra. Ma dak kien l-ewwel darba, ma konna fxilu xej. U mort. U ninserta. Kien hawn waħda gustusa ġinġrija fuq il-panel. U I had a vision. Kelli viżjoni. La, jina kontem, kienem mommi dak iż-żmien miegħi. Kienem xi jarbaħ raħwa, monna nitolbu monna ġol studio nitolbu norbtu d-demonju b'xjaten u fizzim halleluja. U l-qawwa talla, u jina, u meta wasal għal-ħin tiegħi vera tkellim. U għattilhom isma' daw hekk u hekk. U l-mara tiegħi, ovvjament dak iż-żmien ma kienx il-mara tiegħi. Kienet fuq il-panel, u l-mara tiegħi dak iż-żmien. Kien hemm xi saġerdot ħdejja, kien hemm xi medium, psychic, waħda t-kontat espirti, mżamma minn kunna. U għabdet il-Bibja, u għallet il-Bibja l-mara tijaj. U għaltilom, tatux kas daw il-ħmerijiet, isimaw il-kelma ta' Ġesu. U jgħat, that's nice. Dek gostuza, u għanda l-Bibja. That's a good combination. U jina single and very available. Mżamma, u għammi għamlet ta' ħattaba believe it or not. ħuttaba jew ħattaba xedul. ħuttaba. U kif spiċċa l-programm. Għammi għaklej ħallaqak ma' Mariella. Bħalli kieku jisa kienet tigen il-korxa maħħa jek. Għax għammi kienet tara l-programm u kienet Mariella kienet kom ħafna fuq televizjoni. Ma konċ naf għamini Mariella. Għax ma konċ naf televizjoni Malta jek konnex l-Amerika. Sawa, ġifiri minn kien Peppi u minn kien Mariella ma kien balu jeb.
Ma nafx. U jina tina ħambor inkellem this good taken, this is taken. Ħawda żgur, ħada żgur ġedi. Ma insomma ħambor inkoraġġija fil-mulej, mhux xorta. U kif tgħidli li dinja single jien. I started having visions again. U għattila li ommi għalt li dan għattifel tijaj. Għalt li dan missjonarju u ballarin. U l-mara tijaj kienet tħobb isfin, tħobb is-salsa. Illum is-salsa, is-salsa waħda salsa. U ovvjament psikologa u kienet tħobb il-mulej, kienet infatti mal-karizmatiċi il-mara tijaj. Ma kienx taf li dak nafu ħafna minna l-lum. Il-ġurnata ma kella qalba l-mulej u kienet tiġa taf ċertu affarijiet. U għamilna aħna dak kien il-program ta' Xarabank ta' 29 ta' Novembru 2004. Għamilna l-ewwel date biex nintaqgħu fil-31, fil-1 ta' Diċembru, l-ewwel ta' Diċembru tal-2004, kien l-ewwel date. Għamilna 7 sigħat. Nitkellmu fuq il-mulej, nitkellmu fuq il-bibja, għaddejna naqra sal-fuego, għax il-mara kienet tħobb is-salsa. U tħallna nisnu fuego, insomma, kont nħobb nisfena għajna salsa, ma kienx l-atmosfera li iktar kont nħobb minħabba il-konflitti. Sawa, imma marna nisnu u għarġajna ħriġna u ħadna kafe lungo, għax għamilna xie 4 sigħat. Għax bisfin, bil-klim, l-ewwel hemm mbagħad kafe lungo ieħor. Sawa, u l-ewwel darba fl-ispirtu tiegħi smajt li l-mulej jgħidli, you are looking at your wife. Sal-22 ta' April 2006 il-mara qatmettela li l-mulej kien qalli biex marriċ ninfluenza jew nimmanipula. Għax jien intqajt meta kont l-Amerika. The Lord told me that you're my husband. Well, God hasn't told me. All right? And if he told me, tell God, I don't like you. Le vera, kelli wahda ġit minn, ikun għedikom l-istejjer tal-wahdid li ġew. Ikun ktib ieħor dak. Ma ħajdilkom wahda, ma kien hemm wahda minn Minnesota. U di ratni fuq il-Facebook, mhux Facebook dak minn l-internet. U di waħda daħlet frasa li jien ir-raġel tagħha. U di seqgħet overnight 14 sija sewqan. ċempilli fis-sedba ta' fil-ħodu, tqajjibni mis-sonda u tiġi tgħid li jiena ġejt hawnhekk minn minnu biex intaqa' miegħek. U bdiet tgħidli kif intqajt magħha tredden ġeżu ħanin. U bdiet tgħidli affarijiet u hekk qalt li tila mhux it-tip tiegħi. Imma tħassarta miskina. Għamlet dak il-passaġġ kollu biex tiġi tintaqa' miegħi. Insomma, anyway, imma darba kelli ngħidilek għax jien kollu bdiet tiġi knisja mabba fija, ħdejja. U jiena bdejt naħraba. Imma jiena kont peress kont sweet, kont kind, ma rridx nikser ngħidher kemm binfitta ġbejna tlaq l-hemm. Ma qatt mettelek. Mbagħad waħda kelli ngħidilha da. Għax imbagħad bdiet tgħidli you are my husband. Għajnek jridu jinfetħu għax għadek minn tixed tara ġew. Bis-serjetà bdiet tgħidli hekk dejt biċċa. Ngħidilkom romanzi. U għattila ħanajlek hija, għattila jekk għalla għallek, għattila li ma għalli xej. U għattila għattila jina li l-ek, ma jinti ma t-ġobnix. Għaxort għamlek l-ċur teġtol, sa titlob u t-spera li ħanara. Bis-serja da kolla. Xi darba ngħidilkom preaching tan-nisa kollha li ġew warajja. Mbagħad nagħmlilkom preaching ieħor tan-nisa kollha li ħarbu. Anyway, alleluja. Il-punta di vista tiegħi minn naħa tiegħi ta' il-mulej kien preparani. U meta ntqajt mal-mara tiegħi rajta l-ewwel dejt li kellna l-mulej qalli din tara l-mara tiegħek. Imma mbagħad il-mara tiegħi verament rajta apparti li fanzjajta. U il-mulej kien kellimha b'mod naturali. Kien ta' xi ħadd li ġie fuq il-klinika tagħha u għed mill-klijenti tagħha kelmuha b'mod supernaturali għandha t-testimonjanza tagħha f'dak il-ktieb. Imma imnalla li kelli
it-tnejn aħna il-biża' Alla. Għax bħalma jgħid Pawlu, fi żwieġ ikolkom it-challenges. Imma jekk ikolkom it-tnejn Alla, tkun rewarding, jkun hemm ħafna affarijiet sbieħ. Number one, it-tfal mhux ħajġu waħedhom. U ma nħeġġixkomx li tagħmlu tfal barra miż-żwieġ, għax it-tfal għandhom bżonn mami u daddy. Għal dawk li għamiltuhom, issa għamiltuhom. Imma make sure li jekk inti vera tittoġob il-Alla, number one aħwa fit-taqleb qatt fit-tex mara, mhux għax tgħid praise the Lord ta' irid ikollha l-biża' Alla. Għax qabel ma jkollha l-biża' tiegħek, irid ikollha l-biża' Alla. Ħanergħu maħwa. Ħafna miż-żwieġijiet li anke jitkissru ma' Kristjani, jitkissru għax m'hemmx biża' Alla. M'hemmx biża' Alla, simple as that. Għax jiena llum il-ġurnata mhux bistax inħobb il-mara, tgħid li mhux biżejjed li tħobbha le mhux ta' biżejjed. U darba bħal ma qal tiġi DJX. DJX darba kien hemm mara Kristjana. Marret fuq għalklu pastor. Għalklu jiena qed nipprova nagħmel minn kollox biex li r-raġel tiegħi jiena nibqalu sabiħa, ħalli ma jħares l-ebda mara oħra. Alla kemm inċuċ. Alla mela xejn sabiħa ifisser nisa kollha l-oħrajn saru goloħ. Jiena ringrazzja Alla l-mara tiegħi li hija sabiħa. Ma jfissirx li fajnejja n-nisa kollha sar koroħ, issa nirringrazzja Alla għal koroħ għax jagħmlu għala faċli lili. Imma għax għandi l-biża' Alla. Għax għandi l-biża' Alla. U għax il-mara tiegħi għandha l-biża' Alla. Iż-żwieġ tagħna baqa' sud. U għal dawk li intom single u tidu tħarsu lura u jgħaddu snin fuqhom, tidu tħobbu lil xulxin iva. Imma li ma koppja intom tafu iż-żewġu ma jidħlux bimħabba lejn xi. Għax jiena għadni qatt ma rajt il-ħadd jiżżewweġ kemm nabgħodu, imma rid niżżewġu xorta. Kollha jgħidu li jħobbu lejn xi. Imma jekk ikollok il-biża' Alla, toqgħod attent x'tagħmel, x'imbagħad dak li tagħmel inti mhux qed tagħmlu biss għall-mara, qed tagħmlu quddiem Alla. Mhux qed tagħmlu biss għal-żewġek, qed tagħmlu quddiem il-mulej. Amen aħwa, ħatu pjaċir. Praise the Lord. Hallelujah. Għal dawk li intom idin hawnhekk u nista' ngħidilkom hija l-mulej għandu pjan għal ħajtek. Single jew miżżewweġ il-mulej għandu pjan għal ħajtek. Jekk għadek single, fittex wiċċ il-mulej u make sure li qabel ma tiżżewweġ isma' l-Alla jgħidlek dan hu żewġek u din martek. U wara li tiżżewweġ Alla ma biddilx jemtu. Hemm ħafna każijiet ta' xemm wkoll hemm it-tradimenti. Ma mbagħad ikun messaġġ ieħor. Imma għalhekk tittamel għażla tajba, għalhekk li jkun ngħidlek jekk m'għandekx il-biża' Alla tiżżewwiġ. Għax iż-żwieġ mhuwiex għal kulħadd. Iż-żwieġ mingħajr Alla jafġek. Jafġek. Imma jekk ikollok l-Alla, ikun hemm challenges, imma jkun hemm ħafna ukoll premijiet. Amen. Ejn umu bil-wifqa. Grazzi Ġesu. Ejn umu bil-wifqa. Ejn nitolbu flimkien. Jekk inti llum qed tara dal-messaġġ u tixtieq sekk inti single jekk intix miżżewweġ tixtieq ħajtek il-Kristu. Jekk inti tixtieq li żwieġ tiegħek iktar ikoll hemm ċans li jirnexxi, ers u tnejn inkom lejn il-mulej. Iż-żwieġ ma kreax Romeo and Juliet. Iż-żwieġ kienet idea Alla. Allura meta tħalli żwieġ mingħajr l-awtur li ħalqu, iż-żwieġ tiegħek kaput. Ħajkun diffiċli. Nawguralek, imma ħajkun diffiċli. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, ejdi talba warajja minn qalbek, jgħidlu Missa Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Ningrazzjak tal-imħabba tiegħek. Grazzjak tal-li salvajtni llum u għallimtni l-kelma tiegħek. Kompli mlini bl-Ispiritu Santu u għatini maħabba ġenwina għalik mulej. Mulej, ejja f'qalbi, irrenja int bħala s-sejtu s-salvatur ta' ħajti u għamel minni dak li trid int. Jekk intom miż-żewġin, ejdi talba warajja, għidlu Missa Qaddis, llum jiena bħala ir-raġel jew il-mara minn inti niddedika żwieġ tiegħi lil mulej.
Nitolbok mulej biex inti tidħol fi żwieġ tagħna u tinvadi żwieġ tagħna. Mulej u għamel iż-żwieġ tagħna jonora lilek f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti single, jew ħad iżżewweġ, jew għadek single u qed tipprepara biex iżżewweġ, itlob l-Ispiritu Santu jilluminak, tibżax. Ara ma tmurx iżżewweġ tgħidli għax issanna kollox lest. Ara ma jfettilekx iżżewweġ għax hekk. Għax ġieli naf nies jgħidu li issanna kollox lest. Imma ma rridix, imma għandna kollox lest. Taf x'għandek lest? Funeral. Tatten. Anyway, saħwa. Udjenza ta' Facebook u YouTube u televizjoni, il-paċi ma'kom, narawkom, is-sibt li ġej, fis-seba' tal-għaxija u ħadd fil-għodu ejjew, ħadd irċievi u tisperienzaw il-qawwa